Il-ġimgħa 17 ta' Mejju ġie inawgurat kumpless ġdid f'żona jgħidula tal-Ibwar qrib is-Siġġiewi biex iservi l-quddiem bħala ċentru ta' riabilitazzjoni għall-adolescenti żgħażagħ l-vittmi ta' droga u ta' dipendenzi oħrajn. Din l-inizjattiva tal-Gvern ġiet affdata f'idejn il-Caritas. F'isem il-Caritas u l-Knisja f'Malta nirringrazzja lill-Gvern tal-fiduċja li wera fis-servizzi lil Caritas, ispirata anke mill-ġest profetiku ta' Monsinjur Viktor Grek, għamlet u tkompli tagħmel għal ġid tas-soċjetà Maltija. L-investiment tal-Istat huwa investiment favur iż-żgħażagħ l-iżjed vulnerabbli. Imma huwa wkoll sinjal ta' tama li anke persuna żagħżugħa li hija vittma ta' sitwazzjoni diffiċli ħafna għandha tingħata ċans tibda ħajja ġdida. Il-Caritas tilqa' din il-fiduċja u fl-istess ħin din l-isfida biex tagħti dan is-servizz li jrid ikun speċjalizzat u li mhux biss kwistjoni ta' ambjent naturali sabiħ kif hemm u bini adegwat, imma wkoll jinneċessita hemm bżonn għalih grupp ta' esperti li jkollhom training speċjalizzat biex ikunu jistgħu joffru servizz. Il-Gvern impenja ruħu mhux biss jiffinanzja il-binja imma wkoll il-kontinwazzjoni ta' dan is-servizz. Il-Caritas qiegħda timpenja ruħha biex bit-training ta' nies speċjalizzati bl-esperjenza li għandha f'dan il-qasam imma wkoll bl-esperjenza ġdida li se jkollha il-qasam speċjalizzat tar-riabilitazzjoni taż-żgħażagħ kun tista' tagħti servizz ieħor ta' tama lill-pajjiż. Kemm ħaġa sabiħa meta l-Istat u l-Knisja jingħaqdu flimkien biex jagħtu risposta favur il-ħajja. Għaliex il-ħajja irridu nipproteġuha fil-bidunet tagħha u anke sa tmiem naturali tagħha. Imma fi żmien li l-bniedem jgħix fuq din l-art għandu wkoll ikun protett, ikun salvagwardat u jkun ukoll f'komunità li tgħinu jikber. Ħafna drabi żgħażagħ tagħna jgħaddu minn mumenti diffiċli, jitrabbew sitwazzjonijiet ta' diffikultà kbira, aħna irridu nkunu sinjal ta' tama biex ngħidulhom kuraġġ, aħna qegħdin hawn biex ngħinukom.